Fuq ġifen nofs kedda. Kitba ta' Josiane Xwiereb Azzopardi. Jaqra Marcel Zammit Marmara. Fuq ġifen nofs kedda insalpa kull filgħodu. Idi jirtodu bit-tmun fidi. Jimmijak ja sidi. Il-kuraġġ jiġi. Min ximkien jiġi. Kull jum. B'dal-ġifen nofs kedda jirnexxieli nasal fid-destinazzjoni li tħejjili. Mhux waħdi għax miegħek, mhux waħdi għax tiegħek. U meta l-baħar jurini snienu, meta l-mewġ ikun irid jiblani, int tibqa' tindukrani. Dal-ġifen li tajtni nofs kedda, dal-ġifen li fdajt li kultant jiċċassani għax kontra kollox u kulħadd jaf jasal fil-qala fil-ħin eżatt. Il-mewġ jikkalma u għalkemm jaf jaħodha bil-lajma, sa fl-aħħar ikollu jċedi u rasu jbaxxija. Quddiemek kulħadd ikollu, għax int taf kollox, int li tikmanda kollox, issiktu bil-ħarsa ta' għajnejk u l-qawwa ta' jdejk. Xi drabi issejjaħli, tħajjarni biex bħal Pietru nħalli l-ġifen warajja u nimxi fuq l-ilma sa ma nasal sa ħdejk. Titlobni ħaġa waħda biss, li ħarsti nibqa' nżomma dejjem fuqek u fuqek biss. Amen.